ħan il-qamija jissa lil Mr. World Malta, propparti minnek, u avokat, u għanna ħafna xin għajdu kol fuq. Laffajt li għatjama l-palessa. Signora, tu meħbel il-Alex Bosch, ta' tuħmer. Kif inti, Alex? Mħazin. Għarrajt, jina, podġi, podġi, jina għalet, għam, jgħja, xkont semmur il-naħal uħra, imma roko juhu posti għaj. Alex, u għam Mr. World, Awċi. Iva. Ġej, minn għawdex? Minn għadur, ux? Iva, minn għadur. Trabbejt emmek u ġviri għaddejt ħafna zmin emmek. Jina parti emmek, ovvijament minn għawdex, avukat, l-ħat sentejn ilu. Naħdem fil-settur tal-corporate u shipping. Middem xaq tkun avukat, Alex, jew kienet xi ħaġa li għażilta ma' żmien. Biex ngħidlek il-verità, għalbidu kont għax jiena nħobb il-lingwi. Għalbidu kont isniet naħseba bejn interpreter u jew inkella l-avukat, imma qisu rajt li qisu il-liġi tiftaħlek aktar bibien milli taħseb. Għalbidu kont naħseb li qorti bil-fors jekk tidħol avukat, imma fil-fatt taqqas biss nersaq l-qorti jiena fix-xogħol tiegħi. Għaw dik il-mentalità vera li għax kun avukat jisek bil-fors jitmisma l-qorti. Nisentej ma nitħol l-qorti. Hemm ħafna affarijiet oħra, tas kun avukat ta' kumpanija. Ekku, kif qed jien? Ġifieri. In-nadur intom kontu 23 f'dal-kuntest, ma għaxek qabel ukoll tinsaqsi kubrazzu lill-Sur Claudia li qabel ikunx hemm daqshekk kawċini, ma kien hemm 23 fil-verità f'dal-kuntest tal-ixle. Però inti nnexxielek tirbaħ minnhom. Kif ħassejtek? Ħassejtek kien naf kien hemm kompetizzjoni bejnietkom jew jien naf li intom taqblu ħafna l-awċin, ma nafx. Iva ta' fil-fatt tenna xulxin, xin konna backstage fejn xulxin konna ġifier nitkellmu bejnietna hekk. Is-support nagħtuh li xulxin għax ovvjament la tkun ġej mill-istess qisu naħa għawdex kulħadd jaf il-kulħadd, allura ovvjament tagħti support li xulxin. Fil-fatt anke fl-aħħar xin irbaħt mort fejnhom u tajtom is-support tiegħi xorta waħda ġifieri. Mela, rajna ritratt, konna qed naraw dak ir-ritratt partikolari li hemm ħafna ħajdu pjaċir bieħu wkoll bħalissa aħna għandna d-direttriċi wkoll tagħna hija mara għandna ħafna nisa wkoll jaħdmu hawnhekk, ħafna raġel wkoll ta' ġifieri ma' insomma. Hemmhekk qegħdin naraw dak ir-ritratt partikolari ta' Alex. Illi Alex kien jagħmel ukoll bodybuilding qabel dak mhux għal Mr. World. Le dakilu dakilu. Imma xedu l-Mr. World ġidu jkunu hekk fatt xorta kellu ma mhux daqshekk. Inti bdejt proprja bħala bodybuilding. Iva, minn dejjem kont nagħmel xi forma ta' sports għalbidu bdejt il-futbol, mbagħad mort water polo. U eventualment bdejt ovvjament nitrenja b'mod regolari ġewwa l-ġim u tħajjart nikkompeti għal bodybuilding. Dan kien fi 2016, xi 4 snin ilu ġifieri. U konti plejsajt it-tieni post ukoll ġifieri għall-ewwel kompetizzjoni tiegħi tal-bodybuilding. Imma mbagħad qisni rajta li aktar kont inklinata għal modeling u kien il-nit minn snin modeling, ġifieri llum dis-sena laqt nkun naqlaqt minn snin modeling u jisni mbagħad iktar jisni għamil ta' għalija personal biex nżomm fit milli bodybuilding bħalissa kif in-sitwazzjoni. Ekku, xi ħaġa wkoll illi apart il-bodybuilding u l-modeling jienu pjaċir ma' nies illi jippruvaw litteralment il-ħom tagħhom jagħmluh realtà u mod partikolari fil-każ tiegħek qed timxi l quddiem biex taspira wkoll dak idejem xtaqt. Issa ovvjament hemm il-politika fin-nofs. Jiena ma tantx huwa suġġett fil-verità tiegħi, aħna ma tantx nitlu fil-politika anke fil-programm ma xtaqt insaqsijilek di. Għal fejn għażilt li tkun politiku? Iva. Din is-sena l-oħra f'Novembru tal-2020 iddeċidejt li nikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Jiena missieri kien fil-politika, ħafna nies jafuh jiġifieri jew għawdex, semmitom li Borg jafuh ħafna nies jiġifieri minn kull naħa jiġifieri ma kienx jara kulur. U dik li kienet toġobni jiena mill-politika li meta ma tarax kuluri tkun tista' tgħin in-nies u dik il-feeling li tieħu x'intejn il-persuni hija indiskrivabbli. Dik il-feeling, dik isu li inti bħala politiku tuża l-pożizzjoni tiegħek mhux biex tinqeda' inti nnifsek imma biex taqdi lin-nies u tgħin lin-nies u tagħmlilhom ħajjithom aħjar. Dik li sa. Tajjeb li żomm dak il-viżjoni fil-verità. Semmejt il-missierek, missierek illum għadux magħna, ma kedin naraw ukoll. Ritratt partikolari, xi tgħidi naf illi kienet battalja ibsa. Iva, dak fil-bidu missieri ingħata 6 xhur ħajja, kien ġie diagnost b'kanser, liver kanser. Imbagħad però ddeċida malli qalulu li għandu kanser iddeċida li jiġġilida. Ma qatax qalbu u flok 6 xhur għex 6 snin u nofs. Jiġifieri
fl-istess ħin din il-mixja ta' missieri fil-kanser ispiratni biex jiena xorta waħda minkejja jkun ikollok id-diffikultajiet fil-ħajja, xorta waħda tibqa' tiġġieled u jekk ma tiġġieldx u terħiha telbek il-marda, hemmhekk se titlef. Però jekk tagħżel li tiġġieled, għandek iċ-ċans li għal minnu kuma telebiex imma takkwista aktar ħajja. Dik isa ġbiri. Hija fundamentali ħafna anke minn bħalissa għaddej minn sitwazzjoni anke familjari li għaddejjin forsi minn sitwazzjonijiet bħal di. Kemm importanti li kif qed tgħid hekk inti li tħares uqdim ma taqtax qalbek mistrek taħu 6 xhur il-verità. Għamel 6 snin. Però kif kont qed tgħidlu wkoll qabel ma kienx sitwazzjoni faċli xejla għalikom u forsi dak il-messaġġ ixtieq twassal dawk il-familjari li bħalissa għaddejjin għaliex kif ngħidu kull sitwazzjoni mod partikolari anke ta' mart il-familjari jibagħtu ħafna. Għalkemm il-vittma, l-persuna, l-pazjent ikun qed jibagħti imma mbagħad nista' madwaru ikunu qed jibagħtu ħafna kif għaddejtu intom ukoll. X'messaġġ għandek il dawk il-familjari li għaddejjin minn sitwazzjoni bħal din? Iva, ovvjament mhi sitwazzjoni sabiħa, però is-support huwa importanti ħafna. Speċjalment tal-persuna tkun għaddejja minn dik il-marda. U lil dawk il-persuni li jiġu affettwati b'xi dat tip ta' mart u any type of sickness, jiġifieri mhux bil-fors din il-marda, biex ma jagħtawx qalbhom. Għax jekk tiġġielidha tkun kapaċi tagħloba. Jiġifieri dak huwa l-messaġġ li nistieq ngħaddi li minkejja d-diffikultajiet li taffaċċja fil-ħajja xorta pereżempju missier nista' ngħid. Fil-marda tal-kanċer beda ħafna hobbies. Beda jitrenja l-ġim, jiġifieri f'60 sena qatt ma trenja ġim, però meta qabdu kanser, beda jitrenja l-ġim, beda jmur jistat, beda jmur fl-għalqa, jiġifieri. Beda jagħmel affarijiet biex hu għalmenu igawdi minnhom anke jekk kien jaf li ma baqalux daqshekk ħajja, għalmenu jkun ipprova kollox. U xorta waħda baqa' dej bil-ħajja tiegħu. Dik jiġifieri li l-mod ta' kif ispirani jiena minkejj hawn min jimrat u jaqaf hemm. Però missieri aktar beda jagħmel affarijiet. L-imħabba lik? L-imħabba hija kelma diffiċli, jiġifieri diffiċli fi sess ħin ħafifa, però biex tesperjenza trid tkun ovvjament tittara milli ma l-attara. Ux relazzjoni, ux. Jgħid relazzjoni? Iva, jgħid relazzjoni, hemm li sena nofs issa f'relazzjoni, tfajla tiegħu ċija wkoll. Però hemm ukoll l-imħabba tal-familja li taqgħod l-iktar nukleu importanti fis-soċjetà. Jiġifieri mingħajr imħabba kważi fil-ħajja ma għandna xejn. Xi darba oħra xi ħadd ħaj esperjenza fil-ħajja kulħadd. Jekk alla jrid isir il-kuntest Rocco, all right? Żuri jaqgħod dak hawnhekk tiegħu. Jekk alla jrid isir il-kuntest ta' Mr. World barra ma' Malta. X'messaġġ tixtieq twassal u Iva, kif tħares li? Jekk alla jrid isir issa il-kontest ta' barra, naħseb ta' tkun esperjenza sabiħa ħafna u l-messaġġ li nixtieq ngħaddi huwa li ma tiġ taqta' qalbek fil-ħajja, tagħmel x'tagħmel tkompli għaddej, tipprova kollox, jiġifieri jiena xi drabi jgħidu li kif tlaħħaq ma' kollox, avukat, politika, gym, modeling. Jien nara li kissib il-bilanċ fil-ħajja, jiena xilek tagħmel kollox. L-importanti il-bilanċ. Dak huwa s-sigriet tas-suċċess dejjem ngħidha li tlaħħaq ma' kollox, moderazzjoni ma tlaħħaq ma' kollox. Nixtieq ukoll ringrazzja lil John minn ġiġifieri fotografi, grazzi John talli tuħdilna r-ritratti u fl-aħħar mill-aħħar. Kull ġimgħa ġifieri jinna fritratti għandek, Alex, missa wara l-programm idħol fuq il-paġna, sibtek ussib hemmhekk ritratti li jkunu ħadu ġiġifieri fotografi propju għalikom illi tkunu qegħdin isseguna. Mela għandna mistoqsija minn għand Ben. Insellim lek, Alex. Inti naħseb kont l-unika individwu minn xtutna li kont involut f'kuntesta sbuħija u fil-politika. Kif tarhom imorru flimkien daw iż-żewġ affarijiet? Imorru flimkien għax inti meta jkollok dik il-pożizzjoni li tkun fil-politika u anke ta' Mr. Weld pożizzjoni importanti wkoll. Inti minna tista' tispira n-nies il-mod ta' kif jgħixu. Jiġifieri il-politika trid tkun teżempju għas-soċjetà. Fl-istess ħin anke Mr. Weld Malta, x'in tmur barra minn xtutna, inti trid tkun ta' eżempju għax inti qed tirrepreżenta l-Malta. Allura x'in tamalgama flimkien anke l-politikant x'in imur barra minn xtutna tirrepreżenta l-Malta. Jiġifieri inti titgħallem tkun ta' eżempju għal ta' madwarek sabiex inti jiġifieri tagħti l-aħjar image tal-pajjiż li qed tirrepreżenta.
kemm Mr. Weld kif ukoll fil-politika. Proset, grazzi lill-Alex, ħalli ndawru s-suġġett u għandna l-logħba tal-Nescafé f'idejn Ġożmar. Mela, faċli u diffiċli insomma ma nafx naħseb hija matter of luck fil-verità hawnhekk għandna l-kaxxi tal-kapsoli tan-Nescafé Dolce Gusto. Hemm uħud minnhom imlin u hemm uħud minnhom li diġà xrobnihom ġifieri huma vojta. 3-0 mimlija biex tirbaħ il-logħba tan-Nescafé Dolce Gusto. U hekk għandna Chococino, Honduras, Ristretto Ardenza, Espresso Intenso u Cortado. Dik. Lim taħseb li hu mimli? Espresso Intenso? Nixorbu ħafna espresso aħna. Ħantuk xansi, ħorejja. L-aħħar xans. Honduras? Nixorbu ħafna espresso, u Honduras u espresso u kol. U kol? Mena ħalxin. Lim kienet mela? Chococino. Taflina, għasima, taħi l-ardenza kont ħanajt. Ok. Da mim li għaddu Chococino. Chococino mim li, għax maw xarlin, għalek killu. Grazie, Ġożmar, grazie u kol. Ettara, ma ija matter of luck kif najdu bl-Inglis fil-verita. L-fortuna, l-fortuna, tot fil-lom, ma jallu għabba fl-axar. Ma jina nawgur għalek il-fortuna kolla, kem fil-ħajja personali, fil-karriera tijak, da kollu li tixtieq. U għala kollox kif għat inti importanti, issa kemm materjali, politika, tkun ma minn tkun, u ma l-parti tkun l-importanti li tagħmel il-ġid, għax wara kollox bil-ġid igawdi kulħadd u fil-verità aħna poplu għalkemm għandna differenzi tagħna, però fl-aħħar mill-aħħar dejjem ngħid aħna l-Maltin u l-Awċin dejjem maqudin għal wieħed. Kulħadd trid iġi l-ġid il kulħadd fil-verità issa minn kull rumin ieħor imma. Għan wieħed. Għan wieħed huwa pajjiż kollettiv. Mela għandhom ukoll ir-rigali, grazzi għal Dillons House of Candy. Għanna u koll goodie bag għalik, grazzi u koll l-Nescafé u koll għanna regal. Ta' grazzi l-7 days, ma' essentials.mt għanna u koll potetta zbuħija, grazzi u koll l-Tashmon Caterers l-Luma Likel, Romano Kassar, Akwasant għanna u kif u koll għandek trattament grazzi l-Ocean Beauty Spa and Academy ta' zalumba ti trattament li trittinti grazzi u koll għall-Ocean Beauty. Fl-axħar u mux l-inqas, nishtiqek taddi messaġġ lil dawk iż-żgħażagħ kollha. Saħna jkun hemm ħafna żgħażagħ jseguna wkoll u nixtieq twassal messaġġ anke għal dawk li għadhom qed jażlu l-karriera tagħhom. Inti kif għadt għandek ħafna affarijiet fuq il-platt tiegħek tagħmilhom mod ta' bilanċ wara kollox dik importanti, ma fl-aħħar mill-aħħar kif għatlek l-ewwel jiena nemmen li s-suċċess huwa li tilħaq tagħmel kollox u ssib ħin għal kollox għal ħafna affarijiet. X'messaġġ għandek ħares? Il-messaġġ tiegħi huwa li llum għandna ħafna opportunitajiet. Però x'in tiġi biex tagħżel il-karriera tiegħek tal-futur, trid tkun ċert li inti tagħmel dak li tħobb u li tkun komdu tagħmel, mhux li tkun imġiel tagħmel. Meta tagħmel dak li tħobb inti żgur li se tirnexxi fih. Dak huwa l-messaġġ li nixtieq ngħaddi. Meta tagħmel li tħobb ħa tagħmlu bil-qalb u żgur li ħa tkun tajjeb fih. Grazzi Alex, nawguralek ħafna affarijiet biex sellilna u minn hawnhekk ukoll pubblikament. Nselli għall-Awċin, illi ma nitla nara għodda xumma nselli għall-Awċin kolla għalix nuhu gost nil-taqa mwet uħda minnkom naf kem ta' prezzaw il-televizjoni lokali u naf kem ta' prezzaw u kolli nnaw mbewsa kbira għall-Awċin kolla. Grazzi u għuri għal-kollox għal-karriera tijak u da' kolli t-iċta għalbek. Għankum għakum dal-waqt għanna l-Kerin fejħan t-kelmu koll maħħa fuq għaffariet u koll edit minnom u t-insewx di Eurovision Song, Quiz Song Contest li ħajkun maħna fejn illum ħal-iltaqaw ma l-ewwel parteċipanta min jaf minni li marret diġa fil-Eurovision Song Contest passati u ħatilab u koll dil-loba bħal. Il-ħxuna zej.